Viżjoni komuni għal-futur u jappoġġja kemm riċerka eżistenti kif ukoll dawk ġodda. Hekk jista' jiġi deskritt il-ftehim li ġie ffirmat bejn Xjenza Malta u l-Konsilju Nazzjonali della Riċerka tal-Italja. Il-ftehim se jiffaċilita r-riċerka u l-innovazzjoni b'enfasi fuq ir-riżultati tanġibbli u jipprovdi finanzjament għal riċerkaturi biex jikkolaboraw fuq attivitajiet u proġetti li jservu bħala pedamenti għal sobijiet akbar u fit-tul. Għan ieħor tal-ftehim huwa li jikber l-impenn tax-Xjenza Malta u l-Konsilju Nazzjonali della Riċerka biex inaqsu d-distak bejn ix-xjenza u s-soċjetà u jiżgura li r-riżultati tar-riċerka jkunu aċċessibbli u ta' impatt lil hinn mill-akkademja. Il-Kap Eżekuttiv tax-Xjenza Malta Silvio Xerri iddeskriva dan il-ftehim bħala pass importanti fil-kooperazzjoni reġjonali. Minħa tagħha l-Professur Marija Chiara Carrozza, il-President tal-Konsilju Nazzjonali della Riċerka fl-Italja, tenniet l-istess opinjoni u sostniet ir-rilevanza strateġika ta' din is-sħubija. Bejn iż-żewġ partijiet hemm ambizzjoni konġunta biex din il-kooperazzjoni tespandi f'programm formali ta' finanzjament għal riċerka bilaterali simili għal kollaborazzjonijiet attwali ta' Xjenza Malta. Dan il-ftehim huwa tragward sinifikanti fil-kooperazzjoni ta' riċerka bejn l-Italja u Malta. Iż-żewġ istituzzjonijiet laqgħu b'sodisfazzjon dan il-ftehim u esprimew l-impenn li jsaħħu aktar l-isforzi ta' riċerka konġunti bejniethom. Malta u l-Italja jirrikonoxxu li r-riċerka hija kruċjali biex tmexxi tkabbir ekonomiku sostenibbli u tindirizza l-isfidi soċjo-ekonomiċi. L-Italja kienet waħda mill-imsieħba l-aktar prominenti tax-Xjenza Malta, partikolarment permezz tal-involviment tas-CNR fir-riċerka marittima u tal-baħar. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima qal li b'dan il-ftehim juri kemm il-Gvern qed jagħti importanza lir-riċerka u l-innovazzjoni. Ftehim li wkoll jistabbilixxi qafas strutturat biex javvanza inizjattivi ta' riċerka konġunta ma' pajjiżi oħra. Tara entitajiet internazzjonali ta' reputazzjoni mondjali li jersu l-qoddim sabiex jaħdmu anka ma' Xjenza Malta li llum għandha rwol ferm aktar proattiv mill-passat hija xi ħaġa importanti ħafna għal pajjiżna tħares lejn dik li hija l-viżjoni tagħna lejn dak li huma l-iskopijiet li għandna prefissati għas-settur.